B'investiment ta' €2 miljun taqsima ta' kontra l-esplussiv tal-Forzi Armati ta' Malta, l-Explosive Ordnance Disposal Unit se jkunu jistgħu jnaħħu bombi ma' vetturi u ma' proprjetajiet mingħajr il-periklu li jisplodu l-esplussiv. Il-Logotenent Koronel Claudio Terribile qal li l-apparat jikkonsisti f'van ġdid ma'mmar bl-aħħar teknoloġija flimkien ma' żewġ robots. Qal li dan se joffri sigurtà akbar lill-uffiċjali għax se jkunu jistgħu joqogħdu f'distanza aktar il-bogħod mill-esplussiv. Ir-robot huwa marmat b'diversi kameras għandu wkoll robotic arms, jista' għal daqstant jimmanipola din it-tip ta' robotic arm, din it-tip ta' lit l-ordinju li jista' jkun hemm b'mod remot, jiġifieri jintbagħat robot li jew dir operator u l-van jinżammew distanza il-bot mill-ordinju splussiv. Huwa spjega li huma robots li jiddiżattivaw il-bomba permezz ta' ġett tal-ilma. Ġett ta' ilma illi joħroġ mid-disruptor b'veloċità qawwija u permezz ta' dak il-ġett tal-ilma ikisser il-bomba f'biċċiet, ovvjament ma jikkreax esplużjoni oħra u ikun tajjeb ukoll illi mbagħad dawk for a follow-on affarijiet li għandhom x'jaqsmu forensika ċertu affarijiet ikunu jistgħu jinġabru għal investigazzjonijiet oħra. B'kollox, it-taqsima ta' kontra l-esplussiv għandha fih dan 54 uffiċjal li wħud minnhom ingħataw taħriġ fil-Ġermanja biex jaħdmu dan l-apparat. Thomas Bean, id-direttur maniġerjali tal-kumpanija li żviluppat dan l-apparat, qal li s-sezzjoni ta' kontra l-esplussiv Maltija hija waħda mill-aqwa fost il-45 pajjiż li provdewlhom is-servizz. The training course that we performed in Germany for the Armed Forces of Malta was very professionalism shown by the Malta Armed Forces and their officers and sergeants that came over to Germany that showed their professionalism and their experience in things of what they're dealing. So they are pretty well educated, and so that impressed us a lot. Fl-inaugurazzjoni il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta l-Brigadir Jeffrey Kurmi saħaq fuq l-importanza ta' dan l-investiment biex l-Armata tkun ta' servizz u toffri l-aqwa sigurtà lill-poplu Malti. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li pajjiżna diġà assorba €76 miljun f'fondi għal forzi tal-ordni. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Internu u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia tkellem ukoll dwar investiment ieħor ta' €33 miljun għall bini tal-akbar dgħajsa li qatt kellhom il-Forzi Armati Maltin.